jaf kemm il-darba spiċċajtu hekk bla flus fuqkom. Jew inkella tiġi biex tħallas kafe u taf li bil-kard mhux ħajħallik tħallas. Ħan naraw illum kartiera diġitali, app rivoluzzjonarju li ħajbiddel il-mod ta' kif inħallsu. L-app jisimha Miney u llum ħan ippruvaha nara xi sarra. Il-Miney app hija l-ewwel waħda fil-kategorija tagħha għaw Malta, imma probabbli qed tgħidu diġà jeżistu ħafna apps tal-banek, imma hemm differenza kbira. L-iktar differenza prinċipali hija di li bl-apps tradizzjonali li aħna nsibu sa qabel il-Miney stajt tagħmel transazzjoni minn kont għal kont. Bil-Miney app inti tista' tħallas direttament ġo ħanut. Ukoll xi ħadd li forsi m'għandux kont mal-bank jista' juża il-Miney app għat-tfal tagħna. Kif semmejt qabel dan huwa digital wallet, jiġifieri tista' tagħmel jew tirċievi pagamenti mingħajr bżonn ta' bank account jew inkella credit card. Jiġbaħ ħafna lil Apple Pay jew l-Android Pay, servizzi li għalissa aħna m'għandniex hawn Malta. Tibda milli tirreġistra, illum ħan nagħmel account personali tiegħi. Mela l-ewwel trid iddaħħal il-mobile number u l-email address. U mbagħad trid ikollok xi mezz ta' identifikazzjoni bħal ID card, driving license jew passaport. Tieħu ritratt tiegħek innifsek u minn hemm tirċievi l-istruzzjonijiet sempliċi biex tattiva l-kont. Bl-app tista' tħallas għall-affarijiet li qed tixtri, tista' tirċievi jew tibgħat il-flus, tista' tħallas kontijiet. Tittopi għal-mobile, insomma, l-lista hija twila ħafna. U kollox ġob nil-fatt li għandek lista ta' tranzazzjonijiet kollha ta' kull xahar, hekk għandek akkont ta' kemm qed tonfoq. U s-sistema hija sikura għax m'għandekx flus ġol-mobile. Għandek password kull darba li tiftaħ l-app u PIN code għal kull tranzazzjoni. L-app huwa b'xejn u tista' tagħmel sa 100 pagament fix-xahar u ma teħilx charge żejda. Jekk taqbeż il-100 pagament, teħel charge żgħir ta' inqas minn 100 eżmu ta' euro. Hemm diversi modi ta' kif inti tista' titfa' flus ġol Miney account. Tista' tagħmel transfer mill-account tiegħek tal-bank jew inkella mill-credit card. Tista' wkoll il-paga tiegħek tmur direttament fiha jew f'każ tal-istudenti l-stipendju tagħhom. Ovvjament, apparti mill-Miney app, għal-ħwienet hemm il-Miney kiosk, in-naħa l-oħra tas-sistema li ħanarawha feature ieħor gadgets.